U evidenti li l-membri fih dan il-kabinett ta' Roberta Bela qed jgħixu sitwazzjoni ta' skumdita qawwija dan wara li fil-qorti Vince Muscat il-Koħu irrefera għal ministru attwali u li allegatament kien involut f'każ kriminali. Faċċjati mill-mistoqsija ta' Net News jekk iħossuhomx komdi li bil-qiegħda ħdejhom fil-kabinett hemm persuna li semmiet minn Vince Muscat dwar każ kriminali, il-Ministru Giulia Farrugia Portelli u Segretarju Parlamentari Clifton Grima għażlu li jaħarbu mid-domandi tagħna b'Giulia Farrugia Portelli tibqa' ma tweġibx u minflok wieġbet il-Ministru tal-Inklużjoni repetiti retorika li qed juża l-Prim Ministru Roberta Bela. Bħala Kamra tal-Aħbarijiet xtaqna li nuru dawn it-tweġibiet iżda sa issa għadna ma rċevejniex il-filmat kollu bis-sezzjoni tad-domandi inklużi. Is-sitwazzjoni ta' skumdita qed tkompli tkun evidenti hekk kif l-erba' l-Ministri Byron Camilleri u Michael Farrugia wkoll ħarbu milli jwieġbu domandi simili dwar l-allegazzjonijiet tal-Koħu.